Il-Prim Ministru dejjem qalilna sabiex nieħdu l-azzjonijiet kollha li rridu li hemm bżonn. Talabna nassiguraw ukoll li l-Europol ikunu involuti dejjem fl-investigazzjonijiet. Iddikjara dan il-kap tal-iskwadra tal-omiċidji l-Ispettur Keith Arnaud, l-investigatura ewlieni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Arnaud xed f'każ kostituzzjonali li fetaħ kontrih Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia. Fenech qed jitlob lill-qorti twaqqaf lill-Ispettur Arnaud milli jkompli bl-investigazzjonijiet. Quddiem l-imħallef Lawrence Mintoff l-Ispettur Arnaud xehed dwar l-allegazzjoni ta' Fenech li għadda informazzjoni lil Keith Schembri. L-Ispettur qal li f'Novembru ta' sentejn ilu l-Assistent Kummissarju Silvio Valletta qallu sabiex jattendi miegħu u jagħtu briefing dwar l-investigazzjonijiet fil-qtil. Arnaud qal li dik kienet l-ewwel darba li daħal Kastilja u ltaqa' mal-Prim Ministru mal-ex Chief of Staff. Fl-oħra semmew dati li fihom setu saru l-arresti tal-aħwa Alfred u George De Giorgio u Vince Muscat. Iżda d-deċiżjoni l-arresti jsiru fl-4 ta' Diċembru ittieħdet mis-Servizzi tas-Sigurtà ta' Malta, l-MSS, bil-ġurnata kienu jafuha bis-suma uffiċjali tal-Pulizija u tal-Armata. Mistoqsi dwar il-komunikazzjoni ma' Sur Schembri, Arnaud qal li meta l-Assistent Kummissarju Valletta ġie ordnat mill-qorti sabiex iwarrab mill-każ, beda jitkellem ma' Sur Schembri biex jiskeda l-laqgħa ta' aġġornament mal-Prim Ministru. Qal li l-aħħar li kellem lil Schembri kien bejn l-aħħar ta' Ottubru l-bidu ta' Novembru ta' din is-sena biex jiskeda laqgħa oħra. L-Ispettur Arnaud qal li nħasat meta sar jaf li kien hemm dawn il-leaks kollha. Qal li sal-14 ta' Novembru huwa ma kienx jaf li Melvin Thoma u Jorgen Fenech kienu konxi li l-Pulizija kienet qed issus warahom. Xed li semma f'telefonati bejn Thoma u Fenech u sostna li ħajtu kienet fil-periklu għax kienu jafu b'dak kollu li qed jagħmel. Jien f'moħħi kelli li Melvin u Jorgen ma kinux jafu li qegħdin warahom, xed Arnaud. Jien l-iktar wieħed iddispjaċut għax kien hemm saħħti u ħajti fin-nofs. B'dawk il-leaks kollha jien kont fil-periklu. Jien kont l-ewwel wieħed li tħalt fit-tinta tal-patata dakinhar li ġew arrestati il-fulu l-koħħu Ċiniż. Dawn setu qatluni kieku kienu jafu bija, xed l-Ispettur Arnaud. Xed li dak li qal Fenech waqt l-arrest ġelu jgħidu Schembri għax wedu l-proklama. Qal li l-Pulizija tagħhom żewġ settijiet ta' karti u allega li dawn ġew mingħand it-tabib Adrian Vella. Qal li meta bagħat il-Pulizija t-tabib Vella dawn kienu se jfqawlu l-bieb għax damsija biex fetħilhom. Qal li Vella konferma li l-ittra li tal-Fenech kien tajlu Schembri u ġabarhom mid-dar tiegħu. Sostna li b'din id-dikjarazzjoni Arnaud mingħajr ma nħareġ mandat ta' arrest maru stess jarresta lil Schembri. Xed li hawn saru tfittxijiet fid-dar ta' Schembri u ttieħedlu l-laptop. Saru wkoll tfittxijiet fuq martu u wliedu u fl-uffiċċju li kellu f'Kastilja. Qal l-investigazzjonijiet dwar l-allegazzjonijiet fil-konfront ta' Schembri għadhom għaddejjin, anki bl-għajnuna tal-Europol. L-Ispettur Keith Arnaud qal li rnexxielu jwaqqaf storja f'gazzetta li kienet tiżvela l-ismijiet ta' Thoma u Fenech bil-konsegwenza li kienu se jippruġudikaw il-każ. Intant fis-seduta kellu jixed Keith Schembri iżda qal li ma ġiex innotifikat. Bl-imħallef Mintoff ħareġ mandat ta' arrest fil-konfront tiegħu. Schembri wasal il-qorti ftit tal-ħin wara, bl-imħallef Mintoff iddeċieda li l-kawża tiġi differita l-erba'. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.